Jitilgħu għal 431 il-vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna, hekk kif il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li mara ta' 86 sena mietet bil-virus. Iżda mhux magħruf jekk din kienx imlaqma jew le. Ma ngħatat l-ebda informazzjoni dwar fejn kienet rikoverata din il-mara jew jekk mietitx id-dar. L-aġġornament li ħareġ it-tnejn juri illi żdiedu b'5 l-pazjenti li qed jiġi rikoverati l-isptar għal COVID-19. B'kollox 43 pazjent, b'5 minnhom jinsabu fit-taqsima għal kura intensiva. Fl-aħħar 24 siegħa tħabbru 43 każ ġdid minn fost 2822 swab test biex issa l-każi attivi laħqu 609 hekk kif fiequ 80 persuna mill-COVID-19. Bl-età medja tal-każi l-ġodda mħabbra hija ta' 37 sena. Bekk il-każi totali minn mindu feġġet il-pandemija f'pajjiżna 76 ġimgħa ilu jlaħqu il-35,380 persuna. Jidher il-proċess ta' tilqim kien wieħed kajman fil-jum tal-ħadd, hekk kif il-15 ta' Awwissu ġew amministrati ftit aktar minn 100 tilqima biss. Intant mit-tnejn, l-udjenza massima permessibbli għall-attivitajiet tal-massa bil-qiegħda se jitilgħu minn 200 għal 300 persuna. Imbagħad mit-30 ta' Awwissu li ġej, in-numru ta' persuni li jistgħu jattendu dawn l-attivitajiet seated jitilgħu għal 500. Minkejja din iż-żieda fl-udjenza, id-diżappunt fost l-artisti għal dawn il-miżuri mħabbra kien wieħed notevoli. Għaliex kontra dak li ġew imwiegħda, l-artisti u l-organizzaturi ġew mċaħda milli jtellgħu attivitajiet ikkontrollati għall-udjenza bil-wieqfa. Mis-16 ta' Awwissu wkoll se jonqos il-perjodu li wieħed joqgħod kwarantina minn 14 għal 7 ijiem, diment li wieħed ikollu ċertifikat tal-vaċċin u li ma jkun hemm ħadd pożittiv fl-istess residenza.